Operazzjoni delikata fl-inħawi tal-Miżjib waslet biex ġie arrestat Aiden Bartolo, l-persuna li ħarbet wara sparatura li seħħet fil-mellieħa l-ħamis fil-għaxija. Iżda żuħ instab mistoħbi qalb il-ħaxix u s-siġar fl-akwati tal-Miżjib għal ħabta ta' nofs il-lejl u tieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza wara l-instab li kienet isofri minn xi ġrieħi. F'kummenti li tagħna waqt li kienet għaddejja t-tfittxija għal Bartolo, il-kelliem għall-korp tal-Pulizija Brendan Pizzani qalilna li kollox beda meta uffiċjali tal-korp kienu qed isegwu l-movimenti ta' persuna u spjegalna kif dan iż-żagħżugħ suspettat induna li kien qed jiġi segwit. Jidher li l-persuna notat li tkun segwita mill-pulizija, f'dan il-moment il-pulizija provat twaffqu hawnhekk fejn din ir-roundabout li tagħti għall-Adira. F'ħin minnhom il-persuna li kienet qed issuq karozza Mazda saqet veloċità qawwija ġol vetturi tal-pulizija. F'dan il-moment ukoll seħħew xi sparaturi u qed tiġi investigata d-dinamika ta' dawn l-isparaturi. Il-persuna ħarbet mbagħad veloċità lejn il-mellieħa, qabdet in-niżla tal-Miżjib fejn hemmhekk abbandunat il-vettura fin-niżla tal-Miżjib u ħarbet minn fuq il-post għal pleliqi. Numru kbir ta' uffiċjali minn sezzjonijiet differenti tal-Korp tal-Pulizija inkluż l-Special Intervention Unit, l-RIU, id-Dipartiment tar-Reati Maġġuri u s-sezzjoni tal-Klieb, kif ukoll helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta għamlu ħin twil ifittxu fiż-żona tal-mellieħa u l-madwar u peressi li dan kollu seħħ tard fil-għaxija għamel aktar diffiċli għal dawk involuti fit-tfittxijiet. Dlam li hemm nagħmel wkoll diffiċli biex sir din it-tfittxija sabiex jinstab l-allegati aggressuri u aggressuri dawk li huma involuti f'dan il-każ. Aktar tard fl-istess inħawi instabet vettura tat-tip Mazda tal-lewn aħmar. Il-vettura kellha qatt ta' tiri ta' bullets sparati fuq in-naħa ta' wara tagħha. Il-pulizija wettqet ukoll tfittxijiet għal vettura SUV sewda li possibilment kienet involuta fl-istess każ. L-indikazzjonijiet huma li dan kien każ marbut ma' traffikar ta' droga u mifhum li l-pulizija kienu ilhom ftit ta' żmien mhux ħażin isegwu mill-qrib il-movimenti ta' qatt ta' persuni brabta ma' traffikar. L-investigazzjoni tal-pulizija brabta ma' dan il-każ għadhom għaddejjin filwaqt li inħatret inkjesta maġisterjali immexxija mill-Maġistrat Leonard Caruana. Aiden Bartolo li għandu 24 sena qed ikun interrogat fid-depow tal-Pulizija u din mhix l-ewwel darba li żagħżugħ kiser dofrejh mal-liġi. Dal-istazzjonista jikkonferma li fis-sigħat il ġejjin se jitresqu persuni l-qorti brabta ma' dan il-każ.